nistmerrux. Jiġifieri li f'qalbi dnub jibqa' jogħġobni. Tkun taf id-dnub għadu xi jogħġbok, għalhekk xi drabi issib xruħek tirraġuna b'dan li ħanejt. Li kieku dik mhi ġnub kieku nagħmilha. Li kieku li nara l-pornografija mhi ġnub kieku nara. Li kieku l-adulterju mhu ġnub kieku nagħmlu, imma ġnub ma nagħmlux. Jiġifieri inti fil-qalb tiegħek għad għandek l-imħabba li l-ħażen, anke jekk il-ħażen ma tagħmlux. Irridu nkunu umli l-kol kemm aħna eżistej illi nifhmu li din hija proċess li bil-mod il-mod irridu nkunu purifikati. Għaliex aħna irridu nammettu li anke jekk id-dnub ma nagħmluhx, id-dnub jogħġobna. Id-dnub inħobbuh. Dan bħal xi ħadd li hu diabetiku jaf illi it-zokkor il-ħelu ħażin għalih imma xorta jħobbu. Xorta jħobbu. U allura sistier noqgħdu attenti. Illi aħna rridu biex nikbru spiritualment, mhux biss id-dnub ma nagħmluhx, nindmu minnu, nibżgħu minnu, nqerruh, imma rridu nibdew nistmerruh. U l-kelma tal-eżistijaj għandna diversi siltiet ħa naqra uħud minnhom biex jidaħlukom f'dan l-ispiritu tal-istmerrija lejn id-dnub. Pereżempju fl-ittra lil Lut dwar Ġesu jgħidilna hekk: ħabbejt is-sewwa u batt il-ħażen. Għalhekk il-ħażen Alla jobodu. Salm 97 vers 10 jgħidilna iħobb il-mulej lil min jobod il-ħażen. Mhux il-min biss ma jagħmel xi dnub, imma l-min ħażen jobodu. Pereżempju Salmi 1 vers 3 jgħidilna ebda ħaġa ħażina ma nżomm quddiem għajnejja. Daqqas quddiem għajnejja ma rridax noboda dak li ħażin. Salmi 19 vers 104 jgħidilna jien ksibt id-den bil-praċetti tiegħek għalhekk nobod kull triq qarrieqa. Meta jien ksibt id-den bil-praċetti tiegħek, meta jiena raft ir-rida tiegħek x'inhija, meta jiena raft is-sewwa, meta jiena raft il-Vanġelu, meta jiena raft ir-rida tal-Alla, jiena nobod kull triq qarrieqa, noboda triq l-oħra, mhux nibqa' indifferenti għaliha, mhux u hija tgħaddi mhux hija ma nagħmilx jiena ta' ma hemmhekk qiegħda, noboda. Noboda fija, noboda f'ħadd ieħor. Mhix biss kuntent fija, manka f'ħadd ieħor. Id-dnub issir tobodu f'kollox. Mhux lill-midnef, ma l-dnub issir tobodu f'kollox. Ġifi dak li huwa dnub eżistijaj, hekk il-kelma Alla meta niħtlu fiha vera, irridu nsiru noboduh. Pereżempju, Salmi 19 vers 163 jgħidilna il-qerq nobodu nistkerħu. Imma l-liġi tiegħek inħobba. Araw kemm qawwija l-kelma Alla. Proverbi kapitlu 8 vers 13 jgħidilna il-biża tal-mulej jobot il-ħażen. Gburija ksuħat mejja ħżiena klim ta' ħsara jien nobodhom. Jien nobodhom dawn l-affarijiet. Mhux nieħu gost bihom. Ma nagħmilhomx ma jogħġbuni. Ma nagħmilhomx jiena imma jekk hemm ċerti represents jiena nitħaqa'. Ma nqgħodx nitkellem fuq in-nies, imma nħu pjaċir nisma' fuq in-nies. Min allura jiena ma nobodux id-dnub għad ninħobbu. Ittra l-Rumani San Pawl kapitlu 12 vers 9 jgħidilna hekk. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Taħmlux il-ħażen. Żommu ma tajjeb. Araw xi kliem ibes. Taħmlux il-ħażen. Taħmlux meta ħaġa tgħid ma naħmiliex. Kemm hija espressjoni qawwija bil-Malti. Il-ħażen ma trix taħmlu. Issa eżistijaj irridu kull wieħed waħda minna neħtlu fil-kuxjenza tagħna u naraw aħna għadniex ninnamraw mad-dnub tagħna, anke jekk id-dnub ma nagħmluhx. Jekk aħna nibqgħu nħobbu d-dnub tagħna, aħna weħilna fi triq tal-dusija. U s-sejħa tagħna li nkunu qaddisin mhux li nkunu nistajbin. Maħniex imsejħin biex ma nagħmlux il-ħażen jew biex nagħmlu t-tajjeb. Aħna msejħin fi Kristu biex nkunu qaddisa u bla teba quddiemu fl-imħabba f'Ejdina San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin. Dak li jista' jgħinna eżistijaj biex aħna neħtlu f'din mibeda lejn id-dnub, dak li huma lejjun minn fejn ġejja din il-mibeda lejn id-dnub. L-ewwel ħaġa qiegħda min natura ta' Alla. Alla li hu qaddis fih innifsu m'hemmx dnub. Alla li hu mħabba m'hemmx dnub li hu mibeda li hu firda.
Din hija l-korla ta' Alla li tissemma fl-Antik Testament. Il-korla ta' Alla mhix li Alla jirrabja, Alla jaqbiżlu kif taqbiż li jaqbeż lilek meta xi ħadd ikun traljana. Il-korla ta' Alla hija li Alla u d-dnub ma joqgħodux flimkien, Alla d-dnub jobsqu l-barra, Alla d-dnub jistmerru. Għax Alla huwa mħabba, d-dnub huwa kontra l-imħabba, ma jistgħux joqogħdu flimkien. U min iħobb vera bl-imħabba ta' Ġesu ma jiflaħx jissapporti jara id-dnub fih u f'ħadd ieħor isir jobgħod dak id-dnub. Kif Alla jobgħodu? Jarmi l-barra eżistijaj. Alla u d-dnub ma kontra xurxin. U jekk hemm don mela minn natura ta' Alla tina ekwejjun għal-mibeda tagħna kontra d-dnub, u d-don tal-Ispirtu Santu, għed mid-doni tal-Ispirtu li aħna rċevejna huwa il-biża ta' Alla. Il-biża ta' Alla li mhux li nibża minn Alla kif il-kol tafu, imma xi tant inħobb il-Alla li nibża noffendih, nibża nweġġaw. Dik il-biża ta' Alla. Issa jiena biex nibża nweġġa l-Alla, il-Alla tant li tkun inħobbu fl-istessin tant id-dnub irid nobodu. Ma jistax kun nħobb il-Alla ħobb id-dnub fl-istess ħin, anke jekk id-dnub ma nagħmlux. Għax allura l-qalb tiegħek da mhix qalb safja, l-qalb tiegħek da mhix qalb waħda. Għadha siqlem u siqlaw. Qed nitkellimkom fuq livell profond spiritwali, mhix nitkellem li ma nagħmlux id-dnub imma li nistmerru d-dnub. Id-dnub li jilin li joġobni fil-qalb tiegħi. Issa d-don tal-Ispirtu tal-biża tal-Alla jgħinni sabiex jiena nidħol f'din l-imħabba vera u ninħeles minn anke l-imħabba lejn id-dnub. Mod prattiku eżistij l-aħħar ftit punti hija li nitolbu l-Mulej tina l-grazzja tiegħu. Ejdlu Mulej tina l-grazzja li jiena dan id-dnub li tant joġobni li jiena nsir nobodu, li jien nsir ma naħmlux, li jiena nsir ma rridux fil-veru sens tal-kelma. Jitlobha bi grazzja għax bil-qawwa tiegħek mhux possibbli dan. It-tieni ħaġa li suġġerilek li timmedita l-passjoni ta' Ġesu, il-via sagra. Ħalli fiha tilmaħ kemm hu ikraħ id-dnub. Li Ġesu minħabba dnub issalla palina fuq is-salib. Ġesu minħabba dnub li firidna minn mal-missier biex jaqadna mill-ġdid miegħu għadda minn dik il-passjoni. Ħallija verament timmarkak bil-imħabba ta' Ġesu l-passjoni tiegħu li teħilsek mill-imħabba lejn id-dnub. It-tielet ħaġa hija l-ħarba mill-okkażjoni ta' dnub. Jekk inti dnub issir tobodu, l-okkażjoni ta' dnub taħraba. Mhux tilab man-nar. Mhux tipprova tara sakemm tista' mingħajr ma tagħmel id-dnub. Sakemm nista' nilab man-nar mingħajr ma ninħaraq. Allura għadu jogħġbok in-nar. Sakemm nista' nidħol f'relazzjoni mingħajr ma nikser il-mandament tal-adulterju, sakemm nista' jkollih biberija imma li mhix adulterju, hekk il-qalb tiegħek taf li dak qed tfittex għalfejn qed tilagħba man-nar. Għadek tħobb dik ir-relazzjoni adultera, u li jrid jeħilsek minnha, aħraba l-okkażjoni. Min jobgħod id-dnub jħobb l-Alla, l-okkażjoni ta' dnub jaħraba. U mhux qed nitkellem għal dnubiet li għandhom x'jaqsmu għas-sesswalità tagħna biss, qed nitkellem għal kull dnub fil-ħajja tagħna. U l-aħħar ħaġa hija li biex inti tistmer id-dnub ma tix tibża tgħaddi mill-persekuzzjoni. Għax jekk tistmer id-dnub, allura anke b'mod soċjali, il-ħajja tiegħek mal-oħrajn se tkun differenti. Se jkun hemm ċirkustanzi tgħid jiena din ma rridx noħosem fiha. Hekk milux intqajt ma' ġuvni li wasal biex iżżewweġ, għalli fadra għalina m'għadniex imur bachelor's party. Għalli xi jridu bil-fors xi stripper. Għallina dak jmur kontra dak li nemmen fih. Konsegwenza, sħabu jgħidulu, kif sirt inti? Mela mejjet, mela inti ma jogħġbux daw l-affarijiet, kemm inti stramp l-lum mhux kulħadd hekk. Għalina fader m'għandniex imurhom, dan mhux raġel ta' ma nafx ixta. Wasażuh ġej minn din id-dinja però li skopra l-imħabba Alla u li dnub qed jitgħallem li għandu jobodu. M'għandux ikun parti minn ħajtu. Iva, iwaslek biex tuħu deċiżjonijiet konkreti, illi dan iwaslek ukoll anke biex drabi jippersegwitawk. Imma aħjar jippersegwitawk għax tistmer tobot id-dnub ma tix tagħmlu milli titlef ruħek minħabba dnub kif hi Ġesu. Aħjar tidħol bajn waħda fil-ġenna milli tmur it-tnejn fl-infern. Eżistijaj jalla l-imħabba ta' Ġesu taħtaf fil-qalb tagħna illi fina tnissel il-mibeda tiegħu lejn id-dnub tagħna. Ħalli bekk inkunu persuni illi minn ġewwa fina joħroġ biss u jsaltam biss l-imħabba ta' Ġesu permezz tal-Ispirtu Santu, kif kienet Omna Marija li hija l-Immakulata Konċezzjoni. Jekk nagħmlu dan, il-Mulej naslim.